F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minn ftit ħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ħan ospita lill-kantant Mike Spiteri. B'dik il-vuċi unika Mike illu jitrasmetti emozzjonijiet bil-kanzunetti tiegħu kważi 50 sena. Literalment il-mużika ta' Mike niżġet l-istorja tal-mużika Maltija. Kull min jaf lil Mike jaf kemm hu fanatiku tal-karozzi klassiċi. Jekk trid teqba' ħabib ma' Mike, jekk tirkeb fil-karozza tiegħu ara ma tħammiġilux. Il-lejla ħan nisimgħu storja kif karozza minn tiegħu waqt mal-tempata spiċċa juża isa dajsa. Niltaqgħu ma' Mike minn hawn u ftit ieħor. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth organic refreshing drinks, sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. OK Home. Sara tat-tajba u nilqakom għal prime time l-edizzjoni tal-lum. Jekk tridu tkunu tafu d-dettalji ta' x'qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi, nħeġġeġkom tidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi hemmhekk ħassibu video bil-proċess kollu kif tippreparawh u nixtieq nisma' naqra minn għandkom jekk ħad tippruvaw tippreparaw intom ukoll x'riżultati kellkom però x'taħsbu naqra minn dak li qed nipprepara. Illum jalaq 82 sena il-kantant Amerikan Bob Dylan. Bob Dylan huwa wieħed minn dawk il-kantanti li l-mużika tiegħu u leħnu huma ikoniċi, mużika li ma tmut qatt. Storja interessanti fuq Bob Dylan hija li meta ġini Elvis Presley, Bob Dylan tant kien ħada bi kbira li kien għamel ġimgħat sħaħ ma jitkellimx, litteralment ma beda jkellem il-ħadd. Meta ġie mistoqsi fuq is-sitwazzjoni fis-snin ta' wara u kien saħaq li tant kien ħada bi kbira li ikona ta' dak il-livell kienet jirreferi għal Elvis Presley ġinies, beda jħoss kważi li l-mużika, li l-muża tiegħu sabiex jikkrea l-muża biex jikkrea l-mużika kienet se tkun ħafna iktar diffiċli. Insomma, kif semmejt l-ewwel, il-legat kif ukoll il-mużika ta' Bob Dylan jaqpaw jagħtu divertiment lil ġenerazzjonijiet differenti. Il-mistieden tiegħi il-lejla kważi nistgħu ngħidu li għandu l-ikbar kanzunetti ta' mħabba bil-Malti, b'vuċi unika. Nilqa' miegħi lil Mike Spiteri. Kif int, Mike? Kullu sew kif aħna u Is-sara tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek. Jiena ħanieħu posti bil-qiegħda. Mike, qaluli, ma nafx hekk vera jew le, li inti fan tal-Manchester United, veru? Iva, ħafna. Nisegwihom? Ma kontx nagħmlek il mal-Manchester United, ma nafx għalfejn kont naħseb li tissapportja tim Taljan. Le, għaxxej ta' Taljanin, ma. U minn dak it-tip li segwi l-partiti tal-United kull weekend? Iva. Kista jkun ma nitlifhomx. Jiena u l-mara ġifieri fem. It-tnej li intom. U serna kaniti, bdiet wara li kont ħarat is-60 ġifieri. U bdejna nsegwu l-futbol peress li fil-għaxijiet u bdew jiġi aktar ħin favorina biex ngħidlek. Mike, tradizzjoni ta' prime time nirreġistra lil daw kollha li jkunu qegħdin miegħi. Isem ikun jom? Mike Spiteri. Però nimmaġina li fuq l-ID card għandek Michael. Le, Michel. Michel? Ija. Ġieli għajatlek Michel xi ħadd. Kienu jagħtuli qabel ija. Ejwa. Ija. U hekk qiegħda ġifieri, qiegħda miktuba. Data ta' twelid, Mike? 27/11 Novembru 1955. 1955. Fejn inti mwieled, Mike? Ħażabbar. Ħażabbar, residenti, Ħaddingli. professjoni, Inkanta, singer. kantant. Ija. Mike, kull min jafek, kulħadd jaf kemm inti fanatiku tal-karozzi klassiċi. U waqgħet is-silġ kollu. Delettat. L-ewwel karozza li qatt kellek x'kienet? Xi Triumph 1360 jidilli ta' ġifieri. Kelli karozza oħra, sport car ukoll. Niftakrek tirrakkontali li l-ewwel dejt li qatt kellek mal-mara. Ejwa kienet xi ħaġa eċċezzjonali dik. Waqfitlek il-karozza ntejt kollok żejt? Le, dikha kien hemm pipe tal-oil pressure inqala, jiena mort għal sit abjad biex nideggistus
untela kullum kien. Zejt. Pero Mike, il-lejla jien nixtieq nisma' storja. Għax li qalu li darba minnhom karozzament tiegħek waqt mal-tempata, spiċċajtu żaqisa tajsa. Ejja, daka xi avventura dan, dak spiċċajt minn hotel fejn kont inkanta naħa ta' Tinje, kienet mimlija apparat, għax ħadd l-apparat miedi kien għar, speakers, jiġifieri amplifier hekk. U sama dort ma' roundabout fejn hemm il-monument tal-Union. Mal-tempata kbira f'daqq jena għadda strasi bqajt lejl-Sida, lej Valley Road, ġifiri, kif ġed qoddim lajn tal-ħasselin, ġil ma kbir, dak kien Rover V8, ġifiri, tqil, karozza tqila ħafna, bqajt jela bil-motek, pero fħim minnom ħassejta. Ħadek l-ilma, ġifiri? Ma mbagħad il-mulej b'xi mod, ġifiri, Abdet din fuq nata xelu kem tela kbira tal-lajta ġifiri, kien billej kienu aktar minn nofs il-11 u nofs whatever ġifiri, musta tajti xaħat. Anyway, u nexxili nasal ġifiri, parondu najt li kelli kullum kien il-malalix meta wasalt id-dar, għandi rampa biex nidħol il-garax. U parkjajt jemmi, u nisma, beda niżel l-ilma. Ejja, għajat il-mara dak il-ħin speċi taħx naf tkun tara television. Għat li għonek baħar għandek. Kienet għax avventura. U dak il-ħin laqqas ir-realizzajt li n-tlitlek kollha bl-ilma. Le, għax unbat ġifiri. Ovvjament tkun moħħok hemm bl-istess xismu rajt li l-brejki ġew sew. Ġifiri u bqajtila bil-mod. Mike, ħan qabdek naqra nostalġija. Għandi fil-mat tiegħek laħa joħodna lura kważi 30 sena. Iktar minn 30 sena. Klim ta' Alfred Sant, mużika ta' Rea Juice. Ikanta Mike Spiteri. Paċevil, dik il-kanzunetta fija messaċ imma. Ija, eżattament, fil-fatt dak iż-żmien Paċevil beda jqum ħafna fuq saqaj, ġifieri, kien isaru ċertu affarijiet, kien sar jien naf ħafna affarijiet. U kien Alfred kien kiteb il-kliem speċi ta' twissija, speċi ta' parir biex noqogħdu attenti dak iż-żmien għaliex mid-droga, mill-freedom ħafna li konna nħossu li dan. Jiena anyway, jiena kont naħdem ġifieri ġa clubs fis-sens. Ma tantx kien ikolli ċans noqgħod niddeverti u dan, però kont nara minn fuq speċi hekk ix-xena tad-divertiment li dak iż-żmien kien sfranata. OK Home, bringing life to your home. Mike, kif semmejt int, għamilt snin taħdem Paċevil. Intom il-kantanti, mużiċisti, ovvjament, kontu taħdmu ħafna postijiet bħalmu ma' BJs. Kien hemm ħafna postijiet fejn tista' taħdem bil-live entertainment, ġifieri. Il-BJs kienet, Paċevil kienet il-mekka tal-entertainment għaliex kien hemm ħafna clubs u dan fejn konna naħdmu ġifieri. Apart il-hotels u hekk dak ir-ritratt. Qed nitħaq Mike ta' falfejn, għax darba tqajt ma' George Culmil Puse. U rakkonta l-istorja li inti minn BJs lil George tfajtu ġo skip. Dika. Taf għal meta tnejdlek u. Ma niftakarix sew, jista' jkun. Dekka għall-ħfillu kellna drummer, Sunny, kien drummer tal-Echoes. U jista' jkun li badni jeħod fajni ġeċismu. Li konna nintaqgħu ħafna wara nispiċċaw ix-xogħol, konna nintaqgħu klikka kbira, ġifieri il-BJs kien il-post fejn niltaqgħu, konna nkantaw u ndoqqu Pawlu Ġordimajna fuq jazz, ġifieri, blues, rock, kien jiġi kull stil ta' mużika. U kien il-post, ġifieri, fejn niltaqgħu, nieħdu drink għal-kwiet u naqsmu l-idejat fuq mużika li kien posta bi ħafna ta' ġifieri bħala nies
L-ispirtu tiegħu l-enerġija. Ta' kultura, inti semmejt il-Bob Dylan, ġifieri Bob Dylan magħruf Knock Knock on Heaven's Door, huwa apparti li huwa mużiċistu hekk ma huwa poeta, l-kliem tiegħu huwa mirqum ħafna. Qed tifhem, imma konna nintaqgħu barra fis-sjuf, ġifieri fit-toroq hekk u nasmu ħafna dejjat ta' dan. Kienet ħajja sabiħa lina l-mużiċisti. Mike, illum il-ġurnata nannu, kemm għandu żmien neputi? 3 snin. 3 snin? Taħseb li ħajsir mużiċist jew kantant? Ismani, dak ma s-sax tejta għax huwa jurik veru fil-bidu, imma għadu żejr biex dan. Naf li jieħu pjaċir internament, naf li jieħu pjaċir jisma' anka ġifieri ritmu, tifhem? U jkanta l-kanzonetti tiegħek ukoll. Ejwa, kanta. Għandna video tiegħu hawnhekk ara ħanaraw, qiegħed ikanta Keep Me in Mind suppost. Eżatt, li għalu li kull darba li jarak fuq il-television mill-ewwel jaqbad kanta Keep Me in Mind. Dika veru, ejwa. Keep it in mind. Keep it in mind. Tingwala wasew inti hu, Mike. Jena, hobbo, ħafna. Mike, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Grazzi Owen, grazzi il-ħin. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal għalik għandna numru ta' prodotti kun li jekk ħadd ikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek. Żgur ser tikkrea dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Sara Bajjada għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma vera tajbin, però mbagħad tajbin ukoll għas-saħħa ġifieri ħajkun ħatapprezzhom id-doppju mhux ħadd iħu gost biss ikollhom, però tkun taf li qed tagħmel saħħtek ukoll. Grazzi ħafna Michael, kumplament tas-serata tajba. Għalilkom it-telespettaturi li qegħdin segwu Prime Time il-lejla nixtieq infakkarkom u nħabbrilkom li għandna kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Whole Earth Organic Sparkling Drinks. Pratikament biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni faċli ħafna, kull ma tridu tagħmlu huwa li tieħdu ritratt tal-iskrin tagħkom waqt li nkun qiegħed nagħmel dan l-appell. La darba tieħdu dak ir-ritratt u mbagħad ibagħtuhuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv. U dak ir-ritratt li ħadd ibagħtuli grazzi għal Whole Earth tistgħu toħorġu rebbieħa u pratikament f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn isbaħ milli terbaħ rigal bħal ħajtikom. Whole Earth għax ovvjament ħadkunu tistgħu tgawduh waqt li forsi tkunu qegħdin tirrilassaw forsi jew fejn il-baħar jew nkella fuq il-parapett tagħkom jew nkella fuq il-bejt araw intom fejn tixtiequ tgawduh imbagħad. Grazzi ħafna tal-partiċipazzjoni tagħkom u qed nirringrazzjakom bil-qudiem tar-ritratt li ħatibagħtuli. Issa wasal il-ħin biex immorru għal waqfa żgħira ta' riklami, Prime Time ħajkompli dal-waqt ipgħu hemmhekk. Orienta, is-sejl tas-sena li kulħadd qed jitkellem dwaru, the biggest sale. Just got better, l-aħħar opportunità biex tifranka bil-kbir. Qabel ma Orienta imorru x-showroom il-ġdida fl-Imrieħel, l-aħħar Open Weekend, is-Sibt 27 u l-Ħadd 28 ta' Mejju. Prezzijiet imqaċta fuq amara ta' kwalità, kċejjen, sufanijiet, siġġijiet, mirja, purtieri, ornamenti u rigali. Fl-aħħar Open Weekend ta' Orienta minn ġewwa ta' Qali u r-Raba Tawdex. Miftuħin il-ġurnata kollha. Żur Orienta u niggarantilek akkwisti eċċellenti. L-ikbar sejl ta' Orienta titilfuħx. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredjenti naturali u jgħin biex jitaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem maqra l-istruzzjonijiet u l-fuljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point.
OK Home. Bring life to your home. Total Tools, super on quality, super on price. Impact Drill, 680 watts, variable speed control, forward reverse switch u hammer function. Għal prezz ta' €65.60. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbours around us. We are Cosmopolitan Developments. Home Trends. Home Trends. Home Trends. Home Trends. Designed to love living. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time wasal il-ħin issa biex naqdu mat-tabiba ta' Prime Time, Dr. Kristen Buħaġar. Merħba, jiena Kristen Buħaġar, tabiba u direttriċi fis St. Thomas Hospital. Illum nixtieq inkellimkom dwar kundizzjoni li taffettwa ħafna nisa u hija komuni ħafna, il-PCOS. Din hija kundizzjoni fejn l-ovaries jiżviluppaw ħafna ċesti. Dawn iċ-ċesti ikunu mimlijin bajt jew ova. Biex niftehmu, l-ova hija dik il-bajda li fl-aħħar tingħaqad mal-isperma waqt konċepiment ta' tqala. Pazjenti li jbatu minn PCOS, dawn l-ova ma jkunux jistgħu joħorġu minn ġol ovary. Għalhekk diffiċli biex issir fertilizzazzjoni u allura dawn in-nisa jista' jkollhom diffikultà jinqabdu tqal. Din il-kondizzjoni hija kemm xejn komuni u taffettwa madwar 3-10% tan-nisa kollha ta' età riproduttiva madwar id-dinja kollha. Il-PCOS huwa riżultat ta' żbilanċ ormonali u hija l-akbar kawża ta' infertilità fost in-nisa. L-aktar sintomi komuni huwa li jkollok ċiklu irregolari jew period irregolari. Jista' jieqaflek kompletament il-period jew li jdum ħafna jew li jkun qasir ħafna. Naraw ukoll bħalma jagħti x'jifhem l-isem PCOS, Polycystic Ovary Syndrome, numru kbir ta' ċesti fl-ovaries. Dawn naqbduhom b'ultrasound tal-ovaries. Żbilanċ ormonali jista' jwassal ukoll għal pil żejjed fil-wiċċ u l-ġisem, kif ukoll għal ponot żejda jew acne. Flimkien ma' dawn il-problemi insibu wkoll li ma' żmien jiżviluppaw problemi oħra iktar kroniċi bħal diabete, kolesterol għoli, mars tal-qalb u problemi tal-fwiet. Mhuwiex magħruf eżatta x'ikkawża dan l-iżbilanċ fl-ormoni u allura jwassal għal PCOS. Iżda nafu b'diversi modi kif tista' tiġi trattata din il-kondizzjoni. L-ewwel sintomi tal-PCOS normalment jibdew mal-ewwel period, imma jistgħu jiżviluppaw anki iktar tard. Nafu li s-sintomi jkunu iktar rar f'dawk in-nisa li jkollhom diġà piż żejjed. Għalhekk bħal ħafna mart kroniku ieħor importanti li d-dijanjosi u trattament jibda minn kmieni kemm jista' jkun. Tista' tibda tindirizza din il-kundizzjoni billi tagħmel xi tibdil fil-ħajja tiegħek, bħal tagħmel eżerċizzju biex tnaqqas il-piż u tiekol dieta bilanċjata. Lil minn hekk jeżistu trattamenti biex jikkontrollaw il-livelli ta' ormoni, kemm l-estrogens li huma ormoni tan-nisa kif ukoll l-androgens li huma ormoni maskili li nsibuhom anke fin-nisa. F'każ fejn il-mara ma tkunx tista' tinqabad tqila anki wara użu ta' mediċini indikati, jeżistu wkoll numru ta' proċeduri kirurġiċi li jistgħu jkomplu jgħinu fil-proċess ta' konċepiment. Fl-aħħar jidher li għalkemm il-PCOS toħloq ħafna sfidi mediċi, huwa ċar li jeżisti numru kbir ta' trattamenti, proċeduri u anki tibdil tal-istil tal-ħajja li jippermettu lil persuna żżomm saħħitha taħt kontroll u tkompli tgawdi kwalità tal-ħajja tajba.
Grazzi li tabiba Ħaġar ta' dik l-informazzjoni sewja tkun qiegħda magħna il-ġimgħa d-dieħla. Nixtieq nfakkar lit telespettaturi żgħar ta' Prime Time li għandna kompetizzjoni immirata għalikom flimkien ma' United Colours of Benetton. Irridu naraw il-kapaċitajiet tagħkom meta tpenġu, rridu narawkom tużaw il-kreattività u l-kuluri. Penġu xi ħaġa li għalikom tfisser ir-rebbija. Imbaġġalu xi ħadd adult joħdilkom ritratt ta' dik it-tpinġija u għejdulhom jibatuili permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv. U dik it-tpinġija tagħkom grazzi għal United Colours of Benetton tista' trebbaħkom l-aċċessorji perfetti għal piknik jew għal ġurnata baħar li ħadd organizzaw fil-ġimgħat li ġejjin sala jibda s-sajf. Qed nistenna it-tpinġijiet tagħkom. Nixtieqilkom il-lejl tajjeb, grazzi tal-kontu miegħi u nixtieqilkom saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.